Is-soltu l-politiċi jisimgħu lin-nies qabel l-elezzjonijiet. Aħna se naħdmu bil-maqlub. Mit-tjum wara l-għasla tal-poplu ħankunu qegħdin nisimgħu minnkom. Dan Joseph Muscat wara l-aħħar elezzjoni dakinhar kien qal li se jmexxi gvern li jisma'. Iżda dan ma tantxu gvern li jisma' l raġel ta' 62 sena li ilu sentej sħaħ jitlob li jsirlu appuntament mal-Prim Ministru u li fl-aħħar kellu jħallas avviż fuq il-gazzetta biex forsi Muscat jagħti kasu. F'avviż f'waħda mill-gazzetti lokali, ir-raġel qal li ilu mill-2014 jibgħat l-emails u jċempel biex forsi jsirlu appuntament iżda kollu kien għal xejn. Qed nitlob lil xi ħadd biex jikkuntattjani u jwieġeb għad diversi emails illi batt għal dan ir-raġel fir-riklam illi kellu jħallas f'gazzetta biex forsi fl-aħħar jiltaqa' mal-Prim Ministru. Aħna se naħdmu bil-maqlub. Mit-tjum wara l-għasla tal-poplu ħankunu qegħdin nisimgħu minnkom. Wieħed jimmaġina li għal dan ir-raġel dan ma tantxu każ ta' gvern li jisma'.